Il-Koalizzjoni għal Għawdex irribattit stqarrija tal-Partit Nazzjonalista li ddefendiet lill-Kelliem ewlieni tiegħu Alex Borg dwar kwistjoni tal-Forti Chambray, waqt li esprimit id-dubji tagħha kemm din kellha l-approvazzjoni ta' kulħadd kif kien indikat. Partikolarment fejn qalet li kandidati u deputati Għawdxin tal-istess partit kienu diġà qablu magħha fit-talba lis-Sovrintendenza tal-Wirt Kulturali u l-Awtorità tal-Appjanar biex jiġu salvati u preservati l-beriks ta' żmien l-Ingliżi fl-istess Forti. Fl-aħħar jiem il-Koalizzjoni għal Għawdex esprimit id-disappunt sħiħ tagħha dwar l-involviment tal-Kelliem ewlieni Nazzjonalista Alex Borg fil-proġett ta' Forti Chambray. Il-Partit Nazzjonalista ftit sigħat wara kkundanna lill koalizzjoni ta' tliet għaqdiet ambjentali Għawdxin dwar dak li sejjaħ miżinformazzjoni dwar Forti Chambray. Iżda fl-istqarrija oħra, il-Koalizzjoni għal Għawdex tenniet li tinsab ixxokkjata b'din ir-risposta nazzjonalista. Il-Koalizzjoni kienet inizjalment qalet li mhux biss kienet sorpriża kif Borg kien minn ta' quddiem net biex jippromovi l-proġett, iżda wkoll fejn għamel diversi dikjarazzjonijiet żbaljati u gideb sfaċċat. Ir-risposta tal-Partit Nazzjonalista kienet waħda immedjata biex tiddefendi lil Alex Borg b'stqarrija intitolata ikkundannata l-miżinformazzjoni rigward Forti Chambray u l-attakki fuq Alex Borg, fejn għatat l-impressjoni li kellha l-appoġġ tal-partit kollu kemm hu. L-għaqdiet ambjentali fit-tieni stqarrija qalu li dan hu pjuttost trampla darba d-deputat nazzjonalista Chris Said flimkien mal-kandidati Beppe Gallia, Luke Said, Norma Camilleri u Dr. Frank Anthony Tabone il-koll iffirmaw it-talba tal-Koalizzjoni għal Għawdex favur il-protezzjoni tal-beriks tal-Ingliżi. Għal daqstant staqsit jekk l-istess deputat u kandidati tal-Partit Nazzjonalista ġewx informati minn qabel b'din l-istqarrija u jekk kienux qed jaqblu magħha. L-NGOs qalu li huma lesti biex għal ġid tal-ambjent Għawdxi ipoġġu jiddiskutu ma' kulħadd u ma' kull awtorità.